waqt servizz ta' komunjoni fl-Iskozja, kif konna aħna l-professur tal-Ebrajk Rabbi, dan kien innota mara li kienet rasa baxxuta u nnota li kienet qiegħda tibki u tnewwaħ fi skiet. X'ħin għaddew bil-ħobs dil-mara rrifjutat, ma ħaditx mill-ħobs, u l-istess għamlet meta għaddew meħdejja bl-inbit, irrifjutatu wkoll. Dan kien fhem x'kienet jiġri. U fl-istil kultant eċċentriku tiegħu, għax kien naqra waħda kultant eċċentriku dan, mar fuq il-presbiteru li kellu l-ħobs, qabad biċċa ħobs, mar fuq il-presbiteru li kellu l-inbit u ħa it-tazza bl-inbit, mar fuq dik il-mara u qalla mara qumi tal-midinbin. Xi Kristjani, u din tista' tkun wieħed minnhom, iħadnu l-veduta żbaljata illi ma jipparteċipawx fil-komunjoni kemm il-darba ikunu konxi ta' xi dnub riċenti. Jew għadhom ma rebħux fuq xi dnub partikolari jaħsbu fih u ma jgħidux sehem. Sindenti dil-veduta u probabbli meta tkellem magħhom jgħidulek li ġabuha mill-Iskrittura. Ġabuha minn xi pass jew passaġġi fejn l-Apostlu jwissi jikkundanna u jipprojbixxi parteċipazzjoni indenja fl-ikla tal-mulej. Però l-aħwa dawk li għalihom jirreferi l-Apostlu huma nies li qed jgħixu fid-dnub. Ma jridux jitilqu dak id-dnub, mhumiex lesti li jindmu minnu minn dak id-dnub għal dawn l-Apostlu jirreferi totalment differenti mill-każ li semmejna. Dan kien fehm li dik il-mara kienet niedma sinċiera. Kienet qed tindem dak il-ħin sinċerament. U midneb niedem għandu dritt u jmissu jieħu sehem fl-ikla tal-mulej. Għax għalkemm il-Bibja tgħallem li l-ikla tal-mulej hija biss għall-fidili, għal dawk li jemmnu ġifieri, kunu konxi li anka hija għall-fidili dgħajfa, għall-fidili midimba, sakemm dawn ikunu niedma sinċiera. Mela jekk inti għandek dil-veduta, nispera li ma toqgħodx lura milli tieħu sehem għax inti konxi jew konxja ta' dnubek, sakemm inti tindem u inti niedma sinċiera. U sabiħu li waqt li inti tindem, fakkar lek innifsek u ftakar f'dawk il-veritajiet sbieħ illi dit tifkira tpoġġi quddiemek. M'għandix ċans insemmuhom kollha, kemm il-darba nirrepetuhom. Għal min miet Ġesu, il-valur tas-sagrifiċċju tiegħu, il-maħfra, rikonċiljazzjoni. Waqt li qed tindem fakkar lek innifsek. U jekk tagħmel hekk, niggarantilek illi tintela bir-ringrazzjament. U di ssir Ewkaristija. Ewkaristija, ringrazzjament għalik. U toħroġ minn hawn ferħan, toħroġ minn hawn ferħana u tajt lilek innifsek iva bħalma kielt il-ħobs u xrobt l-inbit, ħanoħroġ u ħanejx fuq Kristu. Ħanfittex lil Kristu, minix ħanikol mid-dinja, minix ħanikol mid-dnub, minix ħanixrob mid-dnub, imma ħansostni lil nifsi b'Ġesu Kristu. Amen.